Dan, Paul. Dean, Kate. Maya. Och Luke. Luke! Dan kollan dom zonja plikaw għal-wieħed minn dawn is-servizzi. Paul sab ftit ħin komdu għalih. Ċempel wieħed 53 u tawh l-informazzjoni kollha. Maja daħlet fis-sit ta' servizz.gov.mt, sabet il-formola li kellha bżonn u daħlet id-dettalji tagħha b'mod sigur hemm stess. Kate għamet kmini u marret waħda mill-ferat ta' servizz.gov biex kif tlesti tkompli bil-kumplament tal-qadi li għandha pjanati għallum. U Luke? Luke bis-saħħa tat-chatbot askellu għalfejn u mis-sodda biex jinqeda. U int, kif ser tkellimna?